Qalb-in-nies jirringrazzja lill-Orjenta u l-Għaxaq Carpets. Inselmilkom minn Ruma, jiena Josiane Camilleri flimkien mal-kameraman Alfred Spiteri. Għaliex ninsabu hawnhekk f'din l-arja friska u ġurnata mill-isbaħ. Ftit tal-jimilu il-Papa Benedittu XVI ħabbar illi se jaħtar saċerdot Malti bħala kardinal, Patri Prospero Grek. Iżda, dan ser isir fil-konċistorju ta' 18 ta' frar u 10 tim qabel fit-8 ta' frar Patri Prospero se jiġi Malta biex ikun ordnat arċisqof. U qabel jasal Malta għall-ordinazzjoni episkopali aħna ninsabu hawnhekk biex niltaqgħu miegħu għal programm speċjali ta' Qalb-in-nies. Ejjew immorru biex insiru nafuh aħjar. Patri Prospero Grek jgħix viċin ħafna ta' hawnhekk, viċin tal-Vatikan mal-komunità Agostinjana. Ejja nibdew minn tfulitek qabel xejn. Inti twelid lejlet il-miliet il-Birgu. Il-Birgu, fi 1925. U hemmhekk kbirt insomma sa qabel il-gwerra. Imma fil-gwerra ċċaqlaqt mbagħad. Fil-gwerra mbagħad ngħidu aħna il-familja tagħna xammew il-gwerra ġejja. U krejna dar ħattart. Mbagħad hemm xi 3 ijiem qabel iddikjaraw il-gwerra diġà konna hemmhekk ħattart aħna. Niftakar ukoll meta ddikjaraw il-gwerra mbagħad wara xi 6 sigħat bdew l-ewwel bombings hemmhekk. Fi żmien it-tieni gwerra dinjija kont gunner inti. X'tiftakar minn din l-esperjenza? Ħalli ngħidlek għaliex jiena kont fil-University Home Guard. Kont bdejt kors tal-mediċina. Imma mbagħad wara xi ftit xhur ħallejtu. U hemmhekk konna għamilna 3 xhur recruits irrikasli. U mbagħad stajna immorru l-università 3 ijiem fil-ġimgħa lectures. U 3 ijiem konna mmorru insomma fuq il-kanun. Ora, meta kont jiena mbagħad l-airrates kienu naqsu ħafna. Kien jiġi hekk xi aeroplan jitfa' bomba l-ewwel hemm jew xi reconnaissance plane għaliex kienet kważi l-aħħar tal-gwerra kontra l-Italja. Imma naturalment qabel meta kien hemm dawk l-air raids propju kull sagħtejn il-ġurnata kollha l-lejl kollu għal 3 xhur u dan verament kienet il-patija. Imma l-armi l-bombi għax għal-bombi kellna shelters kienu tajbin ħafna kien il-ġuħ. Għaliex ma kenniex xejn nieklu. Kien kollox rationed u kull moża tal-gżira konna kilnija minn kien kemm tates ukoll fil-Victory Kitchen konna ninsejħulhom u hekk issibitx ħobs naturalment maħmuġa u nadifa konti kollha. Issa, nitkellmu dwar il-vokazzjoni tiegħek. Lejx ixtaf il-vokazzjoni saċerdotali tiegħek u għaliex fl-ordni Agostinjana? Il-papa tiegħi kien Lixandra u kien Clark id-Dockyard. U jiena u l-mama kienna mmorru hemmhekk u nibda l-Università jien Alexandria. Imma il-gwerra iġġalek taħseb ħafna affarijiet. Il-mediċina bħalanċ ngħidu aħna oġbitni wisq, jien kont għażilta sija għaliex kien hemm xi 3 tobba tal-familji tiegħi wieħed minnhom kien il-kuġin tiegħi Professor Craig u ħoħ Edwin. U għalej għaraftejlu mbagħad ngħidu aħna taf int. U
niftakar darba għamilt passiġġata twila waħdi u għatlem. Is-seħħa tiegħi hija dik ta' meta kont tifel. U hemmhekk iddeċidejt. Issa għaliex Agostinjan, għaliex kelli kuġin Agostinjan jien, Father David. Allora introduċini u għal-provinċjal u insomma niftakar il-menta montant il-provinċjal kienet għada insomma sejra l-gwerra. Għalli ma għawnek taf xniklu, għalli għawnek niklu bully beef un bat trit tiknesint u tnaddafint għattaħaris jena niktes il-barak rum kull-jum. Bully beef kiku bis nitħal Agostina l-bully beef nitħal dak bis u beda jitħaq tħaqtina all right. Jien għamilt sentejn filosofija Malta. U maġġeta unek teoloġija. Għamilt 4 snin teoloġija u ordnajta unek saċerdot, u mbagħad komplejt l-istudji l-Università Gregoriana u l-Istitut Bibliku. U għaliex għażilt l-isem Prospero? Le, ma għażiltux jien, dak waħluli. Għallu li għaxint għandek wiċċek Prosperu, għalli għallura natuk l-isem ta' Prosperu illi kien wieħed mis-Santi Padri ngħidu aħna illi diventa ħafna li Santu Wistin u ngħidu aħna għaddis Agustinjan kważi biex ngħidu hekk. Kont nagħlem studenti li mexjin fit-saċerdozju. Imma mbagħad wara illi bnejna hawnhekk il-Patristic Institute u jiena kont president għal 14 sena. Hemmhekk imbagħad bdejt nagħlem ukoll xi ħaġa tal-patristics, jiġifieri it-tranzizzjoni bejn il-perjodu ta' New Testament u l-ewwel Fathers of the Church. Iltqajna wkoll ma' student ta' Patri Prospero, Father Maurizio Saavedra Agostinjan. Father Maurizio, you just told me where you sit and Father Prospero. Yeah, Father Prospero, the place of Father Prospero is here, and my place is here. And he every day read the Bible in Maltese every day, and it's very nice. And he prayed the Rosary in the morning every day, and he sings very well too. So he's a good singer. You are also a student of Father Prospero, right? Yes, I am a student from Father Prospero, and he's my director of my doctoral dissertation here in Rome. So and your doctoral dissertation is about? It's about the Fathers of the Church and Bible. Is the Fathers of the Church in Asia Minor. And how is Father Prospero when you work with him? Is he the same person that we have met with such a nice sense of humor, or is he very strict? No, he's the same person always. No, his humor is wonderful, and is very humble and very spiritual too. So it's makes really nice. No, it's a man of God, really. And how long do you have to go with your doctorate and to finalize your studies? I don't know, depends on Father Greg. Yeah. Is he harsh with his grades? Is he strict? Yes, he's strict. Yeah, he's a good teacher, so he is strict. Yeah. Father Jonathan Farrugia ilu Ruma 3 snin biex ikompli bl-istudji tiegħu, jitkellem dwar Patri Prospero.
Dan meta kien għadu kif igradwa fil-bidu kien studja mhux hawnhekk, kien studja l-Istitut Bibliku hawnhekk f'Ruma stess għax fil-fatt l-erja ta' speċjalizzazzjoni tiegħu hija l-Bibja. Anke hawnhekk l-affarijiet li għallem hawnhekk ukoll huma aktar relatati ngħidlek mal-kitbiet li huma koevi mal-kitba tal-iskrittura tat-Testament il-ġdid naturalment. U kien ħabib kbir u anke kollega ta' il-fundatur liħor ta' ġew kienu tnejn li kien il-Patri Agostino Trape, Taljan, speċjalist kbir ta' Sant'Agustin, li ftehmu li jekk ikun possibbli kif jiġihom iċ-ċans jiftħu istitut li jkun speċjalizzat fuq l-istudju tal-missirijiet tal-Knisja. U meta mbagħad Agostino Trape laħaq il-ġeneral tal-Ordni Agostinjana u Ruma kellu il-possibilitajiet kollha ħanajtek li jagħmel dak li kienu jixtiequ. U fil-fatt Trape kien ħanajtek il-ġeneral li ta' il-permess biex hawn jinfetaħ u li ħaħsib ukoll il-binja dal-qegħdin naraw madwarna bniħ kollu da Patri Agostino Trape mingħajr dejn xejn irnexxielu. U mbagħad Professor Grek, il-Kardinal issa, irnexxielu u mhux irnexxielu, u ħaħsib li jiġi mammar dal-istitut bl-aħjar professuri li kien hawn f'Ruma u fl-Ewropa dak iż-żmien. Io lo conosco molto bene, ho avuto la fortuna di lavorare con lui per tanti anni e di stare anche qui in comunità di Santa Monica assieme. Sai, abbiamo sempre un po' scherzato facendo lavoro serio e così l'Istituto Patristico, grazie sia alla sua intelligenza e intuizioni, sia anche a saper mettere attorno a sé persone valide. Ecco che oggi l'Istituto Patristico ha un nome internazionale. Kemm direi di suo carattere? Ha il suo carattere tra i più amorevoli di tutta Roma perché sempre sta allo scherzo, alla battuta e noi due poi siamo famosi per questo quando stiamo insieme. Immorru niltaqgħu ma' Patri Emanuel Borg Bonello, il-provinċjal tal-Agostinjani f'Malta, biex jgħidilna kif laqa l-aħbar tal-ħatra ta' Patri Prospero Grek bħala kardinal. Patri Prospero ilu ħafna snin illi kultant jerġa' jissemma speċi kienu jgħidu speċi Patri Prospero se jsir isqof jew hekk insomma. Tant kienet tinstema' li kważi saret ċajta bejnietna, ġifieri aħna kull meta. U aħna konna qegħdin laqa, ġifieri u jinsemp li wieħed sieħbi Patri mill-belt. Għalli isma' Manuel, għalli inti tafx qed jgħidu, ġifieri x'nafx qed jgħidu. Għalli ċemp li wieħed Patri ieħor ta' ordni oħra, għalli Patri Prospero se jsir kardinal. Għallu hija se jsir kardinal, biex ċajta oħra. Għalli veru ta' għalli fuq l-artikej, għalli għallu li għallu. Insomma, għamna, mbagħad wara ftit kombinazzjoni ċempel il-nunzju biex jagħtina veru l-aħbar, ġifieri. Ovvja, ġifieri, aħna ħadna gost ħafna, ġifieri. Huwa bniedem jien kienet tolqotni ħafna fih, mbagħad il-kuntatt regolari li kellu man-nies bħala anki bħala xogħol pastorali. Per eżempju, b'sikwiet kważi kull jum fil-għaxija tista' tgħid li kont isfel fejn nilqgħu n-nies, kont tara xi koppja jew xi ħadd ġej biex jitkellem miegħu biex jgħinu biex jitolbu parir kuljum, ġifieri huwa bniedem jien għalija li fl-istudju veru ħada bis-serjetà u mexa ħafna, ġifieri. Però ma nagħlaqx fuq l-istudju, ġifieri l-istudju użah anke l-iskrittura għalih mhijiex test biex jikkummenta jew hekk, jiġifieri għall-kelma tal-la veru għalih.